Il-President George Vella ħeġġeġ lill-awtoritajiet sabiex ikomplu jżidu l-kuxjenza dwar id-dimensja bilan li s-soċjetà titgħallem taraf u tifhem aktar din il-kundizzjoni li ma nistgħux ninjorawha. Waqt is-serata tal-Premju Nazzjonali fil-qasam tad-dimensja, il-President sejjaħ biex titjieb l-inklusività u l-aċċessibilità fil-komunità għal persuni li jbatu mid-dimensja. Filwaqt li feraħ lill-erba' rebbieħa u lin-nominati kollha ta' din is-serata, il-President wera apprezzament kbir lejn id-dedikazzjoni u s-sagrifiċċji mwettqa minn persuni li jaħdmu f'kull settur fil-kura tad-dimensja. George Vella, li huwa tabib, spjega kif id-dimensja tħalli effetti negattivi fuq il-kwalità tal-ħajja tal-individwi affettwati direttament minn din il-kundizzjoni u fuq il-membri tal-familja u dawk li jagħtu l-kura. Huwa spjega li tieħu ħsieb persuna bid-dimensja hija sfida mhux żgħira u fisser kif raba li jieħdu ħsieb li xi ħadd li jgħix bid-dimensja jesperjenzaw huma stess stress fiżiku u emozjonali, ansjetà u piżijiet qal oħra. Għalhekk huwa importanti li nkomplu ninvestu fir-riżorsi biex inkunu kapaċi noffru kura dinjituża lil dawk li qegħdin isofru mid-dimensja, stqarr il-President ta' Malta. Matul is-serata, il-premju għal carer informali ingħata lil Roslyn Vella filwaqt li l-premju għal professjonist jew tim fil-qasam tad-dimensja ingħata lil Carmel D'Amato. Anthony Sherry ġie rikonoxxut bil-premju għal kontribut eċċezzjonali fil-qasam tad-dimensja filwaqt li Rita Vella ingħatat rikonoxximent speċjali.